B'investiment ta' 100,000 euro, binja antika fiċ-ċentru tal-Vitikultura u l-Onoloġija li tinsab fil-limiti tar-Rabat se tiġi restawrata biex jitkattar l-arfien fuq it-tkabbir tad-dwieli f'pajjiżna. Dan iċ-ċentru jintuża għar-riċerka u l-kultivazzjoni tad-dilja u l-produzzjoni tal-imbit. L-assistent direttura għall-agrikoltura Marco Dimek spjega kif dan il-proġett se jagħti l-opportunità lil dawk kollha interessati biex jiskopru iżjed fuq dan il-proċess. Issa, dan irridu nikkomunikaw lill-konsumatur, lill-poplu x'qed nagħmlu. Allura ma' dan iċ-ċentru ħankun qed inżidu din il-binja li warajja biex isservi bħala ċentru ta' viżitaturi u ta' informazzjoni għal pubbliku li jkun ġie hawnhekk biex ikun jista' jinforma ruħu dwar il-proġett dwar ix-xogħol li jsir mill-bdiewa u mill-assara biex jagħtu valur lill-inbit Malti. Fi żjara f'dan iċ-ċentru, il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo qal li permezz ta' interattività ġdida wieħed se jkun jista' jinforma ruħu aħjar. Aċċenna li f'pajjiż bħal Malta fejn neċċellaw fil-produzzjoni tal-inbit, dan il-proġett huwa bżonjus u jagħmel ħafna sens. It-tieni skop tiegħu wkoll ikun mużew interattiv għall-poplu tagħna, speċjalment għaż-żgħażagħ u studenti tagħna. It-tielet skop huwa wkoll li jservi ta' ċentru ta' innovazzjoni u riċerka sabiex intejbu l-kwalità tal-enba tagħna. Ix-xogħol fuq din il-binja mistenni jkun lest fi żmien sena.